Bħalissa fiċ-ċentru għas-settur tal-volontarjat fir-Rabat qed tittella wirja fotografika bl-isem Pura Vida sal-ewwel ta' frar li ġej. Il-wirja turi l-ħajja selvaġġa tal-Kosta Rika bir-ritratti jittieħdu minn membri tal-organizzazzjoni mhux governattiva Nature in Perspective li tispeċjalizza fil-fotografija tan-natura. Raymond Borch, Hubert Teuma, Henry Camilleri, Jonathan Pulicino Gauci u Kimberly Pulicino Gauci ivvjaġġaw lejn il-Kosta Rika is-sena li għaddiet fejn żaru diversi parks nazzjonali fil-pajjiż. Kienet din l-esperjenza li ispirat lil fotografi f'dawn ir-ritratti u l-wirja biex kulħadd f'pajjiżna jkun jista' jammira tali eġubijiet naturali. It-tnedija tal-wirja saret mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia u l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo. Ġie enfasizzat kif dawn iċ-ċentri qed jaqdu lill-komunità biex waslu l-messaġġ ta' diversi għaqdiet. Għal-darbohra qed nilqgħu fiċ-ċentru tal-volontarjat esibizzjoni oħra, esibizzjoni d-darba ta' fotografija, b'tali mod li l-aspett versatili tal-istess ċentri ikompli joħroġ. Fil-kummenti li tat il-Ministru Farrugia qalet li dawn il-binjiet huma disponibbli b'xejn fejn speċjalment fil-binja tar-Rabat qed tilqa' diversi għaqdiet b'attivitajiet u wirjiet diversi. Il-wirja tissimbolizza r-reżiljenza tal-għaqdiet volontarji f'pajjiżna mhux biss mill-aspett artistiku li kapaċi jtellaw xogħol ta' livell internazzjonali u iwassal il-messaġġ tal-Gvern dwar l-importanza tal-versatilità taċ-ċentri li aħna għandna f'Malta għall-għaqdiet volontarji.